Fl-aħħar il-medja kollha xelet biċ-chats bejn Rozien Cutajar u Jurgen Fenek, messaġġi li konfermaw ir-rigali li ħadet id-deputat Laburista minn dan in-negozjant meta kien diġà magħruf li huwa s-sit tal-kumpanija segreta 17 Black. Fl-editorjal tal-ħadd it-Times ta' stampa dettaljata tal-istejjer kollha li jduru madwar Jurgen Fenek mill-bidu ta' tmexxija Laburista sal-lum. L-ewwel każ imur lura meta Fenek ried iġeddet il-liċenzja tal-każino bl-avukat tal-Malta Gaming Authority li tapprova l-applikazzjonijiet li kiteb hu stess littra biex dan iseħħ. Hawn l-editur fakkar kif Jurgen Fenek ħallas il-vjaġġ kollu mill-bidu sa naħħar lejn Las Vegas lill-istess uffiċjal tal-awtorità u saħansitra lil persuna li tmexxi l-istess awtorità, Joseph Kuxkieri, wara pjaċir li kien sar lilu miż-żewġ persuni msemmija. Dawn il-każi kienu l-bidu, sa fejn nafu s'issa, għal dak li kien ġej il-qudiem. Wara kien imiss lil Fenek ikellem lis-CEO tal-Awtorità tal-Ippjanarju Han Buttigieg għal opportunitajiet ta' żvilupp fil-proprjetà. Buttigieg jgħidlu li hu dejjem se jkun hemm għalih biex jaqdih fin-negozju. U eventwalment ħarġet anke l-istorja kollha relatata mal-kumpanija segreta 17 Black, id-dil tal-Electrogas u d-dil skandaluż tal-Montenegro li daħħal il-miljuni minnu. L-editur issemmi wkoll iċ-ċet bejn Joseph Muscat, Keith Schembri u Jurgen Fenek, ċet li beqgħet għaddejja sa ġimgħat qabel Fenek ġie arrestat fuq kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. It-Times states li l-lista ta' tixħim minn dan in-negozjant jiferm itwal minn dan u l-gazzetta tfakkar ukoll fil-festin ta' eluq snin Muscat fi żmien meta kien diġà beda jkun investigat bl-involviment tiegħu fil-qtil ta' Caruana Galizia. Intant, il-Malta Independent on Sunday ta' tħarsa lejn din l-aħħar sena ta' Roberta Bela fit-tmexxija mir-rebħa elettorali. Bil-gazzetta tgħid li l-Labor illum qisu partit mitluf f'nofs ta' baħar, speċjalment issa wara l-ħruġ ta' dawn iċ-ċets ta' Rozien Cutajar u l-iskandlu tal-isptarijiet.